Il-Forzi Armati ta' Malta, l-Aġenzija AWAS u d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili se jibbenefikaw minn kważi 19 miljun euro, 14 miljun minnhom iffinanzjati mill-Unjoni Ewropea. Dan biex jitwettqu 4 proġetti li se jżidu s-sigurtà, jikkontrollaw frontieri esterni u jipprevenu kriżijiet ta' sigurtà nazzjonali. Dan fil-waqt li se jkunu qed jassiguraw armi u munizzjonijiet lill forzi Armati u jsaħħu l-avjazzjoni militari. Il-proġetti huma titjib fis-sigurtà ta' Fort Mosta fejn jinżamm l-isplussiv, ix-xiri tat-tielet ajruplan, aġġornament ta' tamir intużat f'każ ta' materjal perikolus u taħriġ għall-impjegati tal-ħażmat u servizzi ta' sigurtà fiċ-ċentru tal-immigranti tal-Awas. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg qal li dawn huma biss ftit minn numru ta' proġetti li se jkunu approvati fi żmien li ġej li se jsaħħu s-sigurtà Maltija u jippromovu integrazzjoni għaċ-ċittadini ta' pajjiżi terzi li jgħixu f'Malta. Madankollu l-Gvern huwa kommess li jkompli jaċċerta fondi lokali u Ewropej minħabba l-bżonn ta' dawn il-proġetti għall pjan strateġiku ta' Malta f'dik li hi sigurtà interna.